Il-ħadd tad-29 ġimgħa matul is-sena, sena B. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 10, versi minn 35 sa 45. F'dak iż-żmien Ġakbu u Ġwanni ulied Zebedew resqu lejn Ġesu u qalulu: Mgħallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom? Staqsihom. U huma weġbuh: Ħallina noqogħdu, wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom: Ma tafux x'intom titolbu? Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titgħamdu bil-magħmudija li biha se nitgħammet jien? Għandna, qalulu. Imbagħad qalilhom Ġesu: Il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh iva u titgħamdu wkoll bil-magħmudija li biha se nitgħammet jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hi għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra, meta semgħu dan, saħnu għal Ġakbu u għal Ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: Tafu intom dawk in-nies li l-bnedmin jodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-gbarat tagħhom iħaddmu is-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom, u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej tifħili l Kristu. Ġesu għamel xi ħaġa li wieħed ma jistennijiex. U għaqqat l-awtorità mas-servizz u s-sagrifiċċju, l-offerta tal-ħajja tiegħek għal benefiċċju tal-oħrajn. L-awtorità mingħajr l-imħabba b'sagrifiċċju hi brutali u egoistika. Il-kalċi li kellu f'moħħu Ġesu kien wieħed qares u li jinvolvi s-salib. X'tip ta' kalċi għandu f'moħħu l-mulej għalina? Għal uħud mill-apostli dan il-kalċi kien jikkonsisti f'sofferenza fiżika u t-taqbida ħarxa tal-martirju. Imma l-ħafna minna jikkonsisti fir-rutina twila tal-ħajja nisranija, fid-doveri u fis-sagrifiċċji li tirrikjedi, diżappunti, taqbid u tentazzjonijiet. In-nisrani irid ikun lest li jħalli ħajtu fil-martirju u jkun lest li jmut għalih innifsu kuljum fis-sagrifiċċji żgħar u kbar li jkun hemm bżonn jagħmel. Inti lest li tagħmel dan u li sservi lill-oħrajn fuq l-istess passi u eżempju tal-imgħallem tagħna Ġesu? Mulej Ġesu, għamilni għaddej fis-saltna tiegħek, għaddej li jaf iħobb u jservi lilek u lill-oħrajn aktar milli jfittex li jkun maħbub u servut mill-oħrajn. Ħeġġeġ lill-qalbi bin-nar divin tiegħek ħalli nkun nista' nagħti minn innifsi b'ġenerożità u nservi lil kulħadd bil-ferħ b'imħabba lik. Amen.